L-odwa tajba lil kulħadd li lkom hawn preżenti u dawk li qegħdin jarawna permezz tat-televiżjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħudu se niċċelebraw l-Ewkaristija, nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Min-naħa tiegħi se noffru Qudisa r-Ruħ Marija u l-familja Muscat u Tony Gallia. Biex inkunu denji, ikun jistħoq ilna. Nagħmlu din it-talba kolja flimkien jiena u intom ejjew nitolbu l-Mulej jgħinna u jaħfrilna. Inti triq li twassalna għand il-Missier Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna l-ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina. Ħalli niqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Eżodu. F'dawk il-jiem Mosè għamel kollox kif kien ordnalu il-Mulej. Fl-ewwel xahar tat-tieni sena, fl-ewwel jum tax-xahar talla t-tabernaklu. Mosè waqqaf it-tabernaklu, poġġa l-imqat tiegħu, qiegħed itwavel, waħħal it-traversi u waqqaf il-pilastri. Firex it-tinda fuq it-tabernaklu u qiegħed lata fuqu kif kien ordna il-Mulej lil Mosè. Ħa x-xhieda miktuba u qiegħda fl-arka, daħħal il-lasti fl-arka u qiegħed latu fuq l-arka minn fuq. Qiegħed l-arka fit-tinda, dendel il-purtira tal-velu u għatta l-arka tax-xhieda miktuba, bħalma l-Mulej kien ordna lil Mosè. Imbagħad isħaba ksiet it-tinda tal-laqa u l-glorja tal-Mulej imliet it-tabernaklu. Mosè ma setax jidħol fit-tinda tal-laqa għax fuqha kien hemm tistrieħ isħaba u l-glorja tal-Mulej kienet timla it-tabernaklu. Kull meta sħaba kienet tintrefa minn fuq it-tabernaklu u liet Iżrael kienu jitilqu minn fejn ikunu. U jekk is-sħaba ma kienitx tintrefa, anqas huma ma kienu jitilqu qabel ma tintrefa hi. Bin-nar kien ikun hemm is-sħaba tal-Mulej tistrieħ fuq it-tabernaklu, imma bil-lejl kien ikun hemm min-nar li kienu jaraw ħuliet Iżrael fil-mixi kollu tagħhom. Il-kelma tal-Mulej. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek Mulej tal-Eżerċiti, kemm hija għażiża d-dar tiegħek Mulej tal-Eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-Mulej, nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla il-ħaj. Kemm hi għażiża d-dar tiegħek Mulej tal-Eżerċiti. Sal-għasfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejta ħdejn l-artali tiegħek. Hemm qiegħed iż-żgħar tagħha Mulej tal-Eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi. Kemm hi għażiża d-dar tiegħek Mulej tal-Eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek huma jfaħruk għal dejjem, ħenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom, jimxu u aktar jissaħħu. Kemm hi għażiża d-dar tiegħek Mulej tal-Eżerċiti.
Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor, aħjar noqgħod fuq il-għadba ta' dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinet tal-ħżiena. Kemm hi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Alleluja, alleluja, alleluja. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu il-kelma ta' ibnek. Alleluja. Għaw qoddimna fadal il-wisa, jekk joġobkom ibqgħu deħlejn, bravi, ibqgħu deħlejn. Isħal nisimgħu l-kelma tal-aħjar, niddisponu rwieħna, idħlu u irpożaw, għax inkella. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tixbaħ ukoll is-saltna tas-smewwiet li l-xibka mitfuwa il-baħar li fija jinġabar minn kollox. Meta tintela itellewha x-xatt u joqogħdu bil-qiegħda jiġbru il-kannestri, dak li jkun tajjeb u jarmu il-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. L-anġli joħorġu jifirdu il-ħżiena mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħuġġieġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tgħażżiż tas-snien. Kollu fimtuh dan. Iva qalulu u Ġesu qalilhom għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxieplu tas-saltna tas-smewwiet jiġbaħ lil wieħed sit li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim. Meta jinbagħad Ġesu temm dawn il-parabboli telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek li tqogħdu bil-qiegħda. Min m'għandux post jersaq quddiem please. Ħalli nagħmlu attenzjoni għall-omelija u għal kollox u għal qari b'mod speċjali. Idħlu jekk jogħġobkom, idħlu. Issa bravi, jidħlu, ibqgħu deħlejn. Ħanejt kelma fuq is-salm li qedna fl-imkien. Kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Ejjew sibu post, please. Ejjew sibu post, please. Kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Dan il-kliem qiegħed meħud minn Anja. Aħna ngħidulu salmi, salm huwa Anja. U kienu jgħiduh b'mod speċjali din l-Anja kienu jkantawha meta? Meta
jiddeċidu il-nies il-poplu ludi li jitilgħu Ġerusalemm biex imbagħad imorru jaduraw l-Alla fit-tempju għaliex il-poplu ludi post wieħed biss kellu fejn jista' jadura lill-Alla fit-tempju ta' Ġerusalemm fejn kien hemm l-arka. Allura meta kienet tkun xi festa jew xi okkażjoni li jitilgħu li jmorru f'dan it-tempju kienu jkunu ferħana. Jieħdu l-offerti tagħhom. Sejrin jiltaqgħu jitkellmu mal-mulej qrib tiegħu. Hija okkażjoni ħafna. Hemm salm ieħor li jgħid fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Dan salm ieħor. Ara xi jgħid is-salm. Tixxennaq u tinfena żewġ verbi kbar. Tixxennaq għandi xenqa kbira. Għandi nar jaqbad ġofija u tinfena mifni, ifmu l-kliem, mifni, tinfena ruħi. Għal-min tixxenna u tinfena. Għat isemawa kam sabiħa ta' għal-għatilkom namlu l-attenzjoni ta' nasibkom hemm. Għal-min għat-tempju tal-mulej biex jidħol niltaqa' mal-mulej. U hemmhekk x'nagħmel? Nanni ferħan, isemmu kemm hu sabiħ. Nanni ferħan b'ruħi u ġismi. Għax ħan iltaqa' post wieħed Ġerusalemm. L-lum m'għadux jeżisti dan it-tempju, baqalhom il-ħajt biss fejn imorru, forsi hawn minn mar jitolbu l-lut. Nanni ferħan b'ruħi u ġismi lill-Alla il-ħaj. Imbagħad, ara kemm sabiħ, ħanfissirulkom fil-qasejta. Imbagħad ikompli jiftaħ, jgħid hawnhekk. Hawn fit-tempju, jgħid isemma. Sal-għasfur, anke l-għasfur isib fejn joqgħod, fejn jammar. U l-ħuttafa għandha l-bejta tagħha għax post speċjali, post uniku. Imbagħad ikompli. Ħenjejn dawk li jagħmru f'darek u hemmhekk ifaħruk għal dejjem għalhekk aħna Ħutej niġu f'dawn il-postijiet qaddisa biex infaħru l-Alla. U għalhekk l-imġiba tagħna f'dawn il-postijiet għandha tkun imġiba xierqa u għalhekk nilbsu kif tixraq il-dan il-post qaddis għax huwa post differenti. Isemgħu l-aħħar taqsima. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek, ġurnata waħda ħdejk fit-tempju ta' Ġerusalemm, jum wieħed aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Li niġi ġurnata jew ftit sigħat ħdejk inħallik tkellemni u jiena nkellmek fit-tempju tiegħek f'dan il-post ta' għażejs, aħjar minn 1000 post ġranet u niġri battala duħħan. Imbagħad ikompli isemgħu simili oħra.
aħjar noqgħod fuq l-għad, isema komu sabiħ, aħjar noqgħod fuq il-għadba, ġifiri l-parti ta' barra, fuq il-għadba ta' dar Alla tiegħi, fuq il-għadba qiegħed barra, mhux hekk? Milli, isemu differenza, milli nammar ngħix fit-tinet, la qiegħed fit-tinda għandek l-qoħ, għandek it-tinda, imma ta' minnu it-tinda? Tal-ħżina, kemmu sabiħ. Aħjar noqgħod fuq il-għadba tad-dar Alla tiegħi, noqgħod barra ma jimpurtax, basta qiegħed fuq il-għadba tad-dar milli qiegħed ġo dar, ġo tinda, imma tal-ħżina. U l-ħażin aħrab minnu, dbijet minnu. Allura dan is-salm ħut il-eżiż lilna iqabbat fina biex meta aħna niġu fid-dar tat-tempju ta' Alla niġu hekk bil-ħsieb għad-dejs. Biħsieb li se niltaqa' ma' Alla. Biħsieb biex nirringrazzjah għal kull ma għamel miegħi. X'kien iddendel saqajk mis-sodda filgħodu rott salib. U għajdlu l-ewwel kelma din trid tkun tiegħek grazzi mulej li qomt. Jaf kemm ma qamux. U sellem 3 Ave Marijiet il-Madonna. Kemm għandna x'nirringrazzjaw il-mulej. U allura dan is-salm jixprunana. Tixpruna ġifieri niggizna taf. Niggizna. Min niggizna sew. Biex ma nitbedux mid-dar ta' Alla bħal ma għamiltu intom ħuti. Ġejtu, probabbli intom Maltin, ġejtu hawn għawdex u ġejtu hawn fid-dar ta' Alla, fid-dar tal-Madonna. Għalhekk stennejtkom tidħlu jien biex infissrilkom daqsxejn dan is-salm sabiħ u biex nimbuttakom mhux jien ta' il-kelma ta' Alla tixprunana biex ma nitbedux mid-dar almenu darba fil-ġimgħa jum il-mulej aħjar jum wieħed fit-tempju tiegħek minn 1000 jum f'post tal-ħżina. Inqumu bil-wieqfa. Alla għani fil-ħnina bat lill-ibnu fid-dinja biex jisalvana għal komunità nisranija sabiex permezz ta' ġesti kontinwi ta' ħnina twassar il-ħnina tal-Alla nitolbu għal dawk li huma impenjati fil-promozzjoni tal-bniedem biex fuq l-eżempju ta' Kristu jgħinuh jimxi jil-qudiem nitolbu għalina sabiex minkejja l-kontradizzjonijiet u l-fallimenti ma nejjew qatt nitolbu l-għajnuna minant Alla nitolbu għall-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Dawn it-talbiet mulej jinresquhomlok permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
Allura. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox għal ħtiġijiet tagħna. Il-qamulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bid miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u wasluna fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niġġu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Misser Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħaj. Għad li xemma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzi biex minn qalbna nroddulek ħaj għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Osanna fil-ola Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħaj qasam ta' id-dixxipli tiegħu u qalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara li klaħħal kalċi reġa' raddi l-ħaj. Tali disċipli tiegħu qalilhom ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija u l-familja Muscat u Tony Galja. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla
għas-salvazzjoni tagħna. Ngħidu flimkien missierna tiġi saltnatek ħobżna ta' kuljum. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek nħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimula dali jintrid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħennarina. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen jinaħna dal-għodu mistidna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Iżda għejt kelma waħda.
edin fl-aħħar 15 il-ġurnata sa qegħdin jonqsu diġà għandna tlieta il-kwindiċina ta' Santa Marija. Ħanejdu talba flimkien tieqaf tistenna l-kull widna għall-aħbar tal-għaġeb tal-umiltà ta' Alla li brida sħiħa iċċekken u sar bniedem. U għalhekk aħna nfaħruk Om Immakulata ta' Alla. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija wis grazzjusa, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ningawduk fl-eternità nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk nersqu sikwit lejn is-sagrament biex inkabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.